الليلة طيبة حبيبتي وفل-Allianz Stadium ta' Turin Juventus 2 Inter xejn. L-aħħar ribaħna konfront dirett. L-aħħar konfront dirett li ribaħna kien hemm Chiesa fil-ground li skurjaħ il-gow rebeħ kontra dak iż-żmien kienu Champions Ewropej, iċ-Chelsea, u finalment kellu jgħaddi fuq minn staġun biex jerġajna ħadna dan il-ftit bokka ta' ossiġnu li tal-lejla niddiskrivija hija rebħa psikoloġika li min rebħa fir-riżultat. Qed ngħid hekk għax wara l-logħba tal-lum għad baqa' 25 logħba, ġifieri baqa' 65 punt li huma ħafna punti, mhux qed nitkellem fuq rebħa li għax mhix daqshekk faċli, imma li għall-inqas u nikkumbattu għal-famuż raba' post biex forsi sena oħra nidħlu fl-Europa League. Ta' min jinnota li fil-logħba tal-lum kienet il-raba' logħba konsekuttiva fis-Serje A Taljana li Juventus ma qalux goals li hija xi ħaġa importanti li fil-kampjonat Taljan min irid jirbaħ u di anka ġifieri statistikament ġeneralment it-tim champion ikun l-inqas tim li qala goals. Darba l-aħħar li ħadu Juventus ma kienx hekk fl-2020 tazzar imma kienet eċċezzjoni għar-regola dik, imma meqbija irridu dak ifisser nkunu rridu niskurjaw biex nirbħu. Issa niġu għall-logħba. L-ewwel ħaf jiena rajt iż-żewġ timijiet li kienu blukkati psikoloġikament, ġifieri. Naħseb kien hemm element ta' biża' fost iż-żewġ timijiet kemm Juventus u kemm Inter li xi ħadd minnhom se tgħid li fil-logħba. Draw llum ma kien se jikkuntenta definittivament lil ħadd. Biss jiena nemmen li fl-ewwel 45 minuta l-Inter jekk ma kellhomx ċans jiskurjaw darba imma tnejn kien ħaqhom żgur. Ġifieri li kieku ħadu ċansijiet li ġewhom kieku daħlu ngħid xejn minn fuq u t-tieni taqsima kienet tkun storja oħra. Biss ħanna xejn u mbagħad fit-tieni taqsima jien fl-opinjoni tiegħi kien il-plejer tal-logħba Kostic għamel dawk il-ħarbiet, issa jew Kostic qiegħed ferħan ħafna li ħajla fl-Europa League, ħan itfa' naqra ta' battuta. Peress li rebaħ is-sena l-oħra jgħidlek ħan iddefendiha u ħan ilgħab naqra tajjeb fil-kampjonat. Imma parti ċajt, tfajt naqra ta' battuta fuq dil-ixxu tal-Europa League. Kostic jiena taf kemm il-video blog qabel li huwa plejer li l-Juventus qed tilagħbu ħafna fuq u qed mill-aħjar akkwisti. Qed iqassam ħafna bl-għalen bil-kemm ma ngħidx li dis-sena ma kienx iktar inċeżiv minn siebu Vlahovic, biss Vlahovic nafu li huwa muġuħ biss minkejja kollox skurja ammont ta' gols meta tqis it-tim ma kienx qed jilgħab tajjeb f'din l-ewwel parti, ma niżvijjax. Rajt difiża kompatta ħafna kien hemm it-trio Verde Oro fuq wara, Brażiljan ġifieri nitkellem Alexandro Bremer u Danilo, jiena fl-opinjoni tiegħi u sostnija il-kaptin ta' dan it-tim għandu jkun Danilo. M'hemmx ħafna paroli fil-vojt kif jagħmel Bonucci u mexxa il-logħba bħala kaptin sul-mast. Il-karta safra liħa kienet misħoqa u fuq hekk jiena moħħnejn. Issa, meta ħaniġu għan nofs il-ground, dek il-laterali, Kostic kif tiġet m'għandix fejn żied iktar fuq. Quadrado ħadem ħafna, u mbagħad f'nofs il-ground kellek il-Fagioli li għamel gow, it-tieni gow tiegħu fis-serja u l-gow Coppola fuq li naħseb qatel
kull tama għall-Interisti l-lejla u Locatelli għamel logħba li kuntent biha u Rabiot skurja l-ewwel goal. Rabiot meta jiskurjaw il-midfielders, dak skurjaw Rabiot u Fagioli, jiena ngħid li t-tim beda jiffunzjona. Il-memorja tmur li lura 10 snin meta kien għadu ħebla iċ-ċiklu il-Juventus dak iż-żmien kienu jiskurjaw ħafna bil-midfielders. Meta nibda nara dal-moviment, nibda ngħid mela f'ħanejdlek li t-tim ġi tajjeb għax da ma faqqajn is-subajna fil-li konna ħżina u issa ġejna tajbin. Imma l-inqas beda jistej ftit minn dal-bidu kajman u dizappuntanti għax tiġem eliminazzjoni mill-Champions League. Mbagħad fuq quddiem kien hemm Miretti li qed jgħin il-Milik. Miretti kellu logħba tajba, Milik kif qed anke fil-logħba, forsi ma kellux ħafna azzjonijiet, imma huwa plejer li qed jaħdem ħafna tim, jiġifieri xorta ma tistax tmaqdru. Jiena nemmen li l-iżvolta tal-Juventus kienet l-inseriment ta' Fagioli u Miretti. Ishom ġabu dem ġdid dawn iż-żewġ plejers, plus li ma niftakru li qed hemm ammont kbir ta' plejers barra fosthom Vlahovic u Pogba li huma l-iktar tnejn famużi, ma ninsewx plejers bħal Ken minkejja li kritikajtu kemm il-darba fl-aħħar logħbit li kien taħt ċans Allegri kien jaqti dmiru tajjeb u players bħal De Chilio Ake issa u hemm Elling Junior all right forsi mhuwiex il-plejer li kulħadd jeqsema bih ma li dan daħal gradwalment u tiġa kif wara fiċ-Champions League. Juventus irdu jaraw se jagħmlu sabiex iġeddulu l-kuntratt għax nafu li hemm it-Tottenham ta' Conte u Paratici qegħdin isusu warajh. Imma niġi għall-logħba. Jiena fuq ir-referi naħseb fl-għam mill-aħħar kellu kontroll tal-logħba tajjeb, biss ma qbilx miegħu fil-go għax jiena ma nistax nifhem kif. Għax da ma tgħidx iflik jaħbidejh il-ballun għax da ċarli kien xut issekraqtux bil-koptu, raqtux bil-qasba ta' saħ, ma mhux il-punt, da jekk ħak ma sabaw. Ġiri ma nafx kemm sabaw seta' jagħmel differenza fil-go, ma da ddeċidek. Jiena nerveta qatt ma qbilt f'din id-deċiżjoni li jkun doveri referi tal-logħba. Issa l-Juventus dak il-ħin bżajt li ħajkun hemm kollaps psikoloġiku, imma grazzja tal-Alla ma kienx hemm. Jiġifieri. Nirringrazzja l-Alla li ħassal il-gowl il-Juventus għax li kieku kienet bil-kontra nemmen li l-medja Taljana kienet se tibbombardja l-Juventus bħala ħallelin, speċjalment fid-dawl li kif bħalma rajt jien ra kulħadd qabel il-logħba kien hemm Moġġi u l-coach tal-Under 19 Montero u noqogħdu sejrin b'ħafna battuti. Issa jiena mhux kemm jista' jkun nipprova nevita ħafna kummenti fuq referi għax fl-aħħar mill-aħħar il-plejers iridu jilagħbu u l-istrateġija tal-coach. Jiena nittama li wara l-lejla baqa' ġiex logħbiet qabel waqfa. Nittama ma niżolqux fin-niexef nhar il-ħamis, nafu li Verona din fl-aħħar post tal-klassifika llum tilfu 2-2 mal-Monza, ġej minn 7 logħbiet bla telfa, biss iridu niftakru li kienu l-Verona li tawna gambetta fil-famuż league li konna disappunti fuq kulħadd u tlifnieh mal-Lazio, kienu l-Verona li l-Milanisti telfulhom kampjonat fis-snin 80, jiġifieri li l-Verona nhar il-ħamis fis-6:30 issa ma narawx kbir u nibdew naħsbu li serna l-aqwa tim fil-pjaneta. M'għadu mhux il-każ, anke fit-tieni ħaf minkejja kien tieni ħaf tajjeb ħafna. Kenna nuqqasijiet għax ħin minnhom ma nafx li Lautaro Martinez wara rigali tajnieh biex jiskurja, ma skurjax, kif jgħid il-Malti għattu saġġelija tagħmel friħom għax prova jaġġel. U flok tefgħu fix-xibka tefgħu Jose Szczesny, jiġifieri nixtieq inkun fid-dressing room tal-Inter ħanara x'ħajdlu Inzaghi għax nimmaġina li kieku kien Simone Inzaghi fl-aqwa tiegħu naħseb kien jipplejsjah u jsamru kien u waqqaf li qalbi kien dak il-ħin, jiġifieri ejja ma nillodux ruħna. U mbagħad fuq kollox nhar il-ħadd għandna logħba iebsa ħafna minkejja li ġodda għandna mal-Lazio li nafu l-forma tal-Lazio.
hija waħda tajba, plus li ħan affrontaw l-famuż coach tagħhom. L-aħħar coach li dan għalik, l-aħħar coach imma li jiena hu ma tantx nuża ħafna kliem u aġġettivex, mhux l-onet mhux fuq il-medja soċjali. Mhux il-post, imma dak li kien jagħmlilna ċertu mossi bideħ u mbagħad ġie coach magħna u mbagħad beda jgħajjarna u insomma nara ħadd irridu naffrontaw. Issa nħalli l-kelma f'idejn l-editur Antonello Abela, ħanaraw għal-kummenti tiegħu fuq in-naħa l-oħra. Mela, grazzi hemmhekk lil Mark tal-kummenti illi għadda fuq il-logħba Juventus Inter u wkoll nixtieq ngħidlu proset għalkemm issa mbagħad se nerġgħu ndaħlu l-Mark fil-kredu, biss qabel ma nibda nitkellem jiena nixtieq nirrimarka sfortunatament il-disrispett li għandhom ċertu supporters tal-Juventus lejn wieħed tagħhom stess illi anki f'ċertu kummenti li kien hemm sfortunatament kellim tajjar dew ishom jgħidu aqta' Mark ħan nisimgħu lil Antonello. Guys, jien se nitkellem imma ġibu naqa' rispett ukoll lejn wieħed minnkom illi ġie mogħti din l-opportunità illi jgħid tiegħu fuq il-logħba wkoll bħala supporter tal-Juventus bħalkom stess wara kollox. Jiddispjaċini illi qed ikolli ngħaddi dan il-kumment imma hawn Malta mal-edukazzjoni u d-disrispett sfortunatament huma fl-ordni tal-ġurnata. Min-naħa tiegħi x'għandi xi ngħid, ifhimni. L-Inter kellhom iċ-ċansijiet fl-ewwel taqsima u ma ħadnihomx u mal-ewwel ċans tal-Juventus ovvjament dawn ħadu ċ-ċans tagħhom u rebħu il-logħba kif rebħu l-logħba b'mod meritat. M'hemm xi tajt fil-futbol jekk ikollok iċ-ċansijiet trid toħodhom, l-Inter ma ħaduhomx fl-ewwel taqsima, il-Juventus ħaduhom fit-tieni waħda. Għaldaqstant proset lill-Juventus, ninżawlhom il-kappell u Grazzi. Ukoll ifhem li hu tagħhom. L-Inter ifhimni m'hemm xi tgħid, l-Inter għandna marda kronika li hija ir-raba' post, anzi, skużawni. L-Inter għandna marda kronika illi hija il-fatt li l-konfronti diretti ma nrebħuhomx għal darb'oħra ġara hekk u nis-supporters tal-Inter li qed isegwu din il-programm ngħidilhom illi jisma' ili ngħidilkom illi huwa mitluf. Naħseb li issa hija konferma. L-Inter li rridu nagħmlu huwa niġu mal-ewwel erba' nippruvaw nagħlqu r-raba' post l-iktar kemm jista' jkun u niddefendu ż-żewġ tazzi illi irbaħna is-sena l-oħra. Fil-fatt ukoll Peter Bartolo qed jgħid kizbalja paga 100% Peter naqbel miegħek ma jistax ikun illi nitilfu l-Blalen, Mark semma tal-Lautaro Martinez, Denzel Dumfries li f'ballhom fl-ewwel taqsima, Dzeko huma Blalen ma tistax tfalli, speċjalment f'konfronti diretti bħalma huma dawn. Jiena mill-bqija mhux li għandi issa x'inżid, il-ħasra hija li bdejna tajjeb għax fl-ewwel taqsima bdejna fl-ewwel parti tal-ewwel taqsima bdejna tajjeb, sfortunatament iżda it was a false dawn kif jgħidu l-Ingliżi. L-aqwa plejer tal-logħba mill-kolli nażel l-aħjar mill-lar xorta ħammur għal Di Marco għaliex fil-perjodu li kien fil-ground naħseb illi kien l-iktar wieħed li wera li rrid. Ovvjament Dumfries vot erba' l-ar player, jiġifieri all in all nerġa' ntenni l-aqwa tim rebaħ dina l-logħba. Mark, ħawieġeb nejn min-nies jien qabel xejn Mark, mill-ġdid ngħidlek proset. Grazzi. Jiġifieri ta' rebħa u proset lil dawk is-supporters tal-Juventus illi uraw rispett lilek l-ewwel wieħed, ma nafx forsi tiġiżid xi ħaġa fuq dan il-kumment. Ifhimni jiena billi naqta jew ma nafx ħaqbad ngħid fis-sens
kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, mbagħad l-opinjoni tiegħu żomm għalih. Mela, nikkalmaw naqra mhux is-suġġett Imma mhux is-suġġett illejla. mhux is-suġġett fil-fatt il-kumment ħassar mill-ewwel u l-user ġibbenjati għaliex dana mhux kif qed ngħidu wera supporter tal-Juventus illi ma ġabx rispett lilek bħal supporter tal-Juventus. Anyway, qegħdin naraw diversi kummenti li qed nieħu pjaċir li qed nara wkoll kummenti bis-sens fosthom Mark kont se twieġeb il xi ħadd però. Kon ħan wieġeb nejn minn nies, kon se wieġeb lil Wayne u kon ħan wieġeb il-Brady. Mela, jien ma L-tnejn insellmulhom. L-tnejn insellmulhom. Il-Wayne ma tkellimx fuq il-matematika li ta' ġiex punti għax qed baqgħu wisqlob. Ġifieri da ma teġa din 4-5 logħbiet minn tmiem il-kampjonat. Ġifieri mhux ħan ikkummenta f'dan l-istadju. Fuq rigward il-biċċa xogħol tal-kuntratt ta' Rabiot li dieħel fl-aħħar xhur tiegħu ġifieri da min jannar nkun jista' jibda jinnegozja ma' min irid. Jiena onestament veru sorpriż waħda mill-affarijiet pożittivi fil-ħafna ċpar li kellna f'dan il-bidu tal-istaġun kif dal-plejer fil-li kien fuq is-suq u f'daqqa waħda spiċċa kważi il-kapo kanjonier jaw, ġifieri wieħed mill-aqwa scorers. Li rrid ngħid. Qed ikollu staġun tajjeb hemm minkejja Mhix se tkun faċli għax da jaqla 7.5 miljun euro fis-sena. Jiena ma naf bommu fis-sens qed nsemmi l-ommu għax ommu hija l-aġent tiegħu, jiġifieri. Kemm ġies li sta taċċetta tnaqqis. Nafu li l-Juventus kellhom salary cap illi tnaqset, ġifieri m'għadhomx jagħtu dawk il-pagi eżorbitanti u rridu naraw. Jiena jekk jilab hekk, nieħu gost jekk iġeddulu, speċjalment jekk hu jirnexxielu jkombina ma' Pogba nafu li kien hemm xi divergenzi meta kienu mat-tim nazzjonali Franċiż anke fit-tazza tad-dinja. Dik għad għandi question mark jew kurzita jidela li trid fuq kif ħajkumbina fit-tieni parti tal-istaġun meta nittama li jirritorna li ieħor u ma jkollux iktar injuries għax inkredibbli l-ammont injuries ta' dak. Qed nara diversi kummenti wkoll fuq il-gowl li tħassar ta' Danilo, nista' ngħidilkom minista li jien ma stajt nifhem għalli ma raġuni tħassar dan il-gowl Ma stax nifhem, jien bdejt naħseb qed forsi raqtu blejt l-oħra u minix naraħ, ma stax nifhem. Ma kien ċar xejn. Ma nafx. Tara biex ħassru. Is-soltu konferma illi Però tal-izbal fil-gow, jiġifieri kien żball faħxi fl-opinjoni tiegħi, ir-referi oġobni għal-mod kif ħalla l-logħba għaddejja b'mod fluid u stil Ingliż, mhux kull minuta jsaffar għax il-kliġak kienet xi ftit tedjanti fl-ewwel taqsima u dik kien jonqos ir-referi kien joqgħod isaffar kull ġiex minuti. Qed naraw ukoll diversi kummenti fuq Eric Garja, jiena fuq McKennie ma rrid ngħid xejn. Ma rrid ngħid xejn sempliċi raġuni li da ġimagħtejn oħra se nsibu ma' wiċċi fit-tazza tad-dinja u ma rridx li iwaħħalu li hemmhekk ukoll. Mark, kompli int. Jiena fuq McKennie jien naħseb li il-Juventus nemmen li mal-ewwel ċans li jkollhom idabru l rasu. McKennie mhux tal-livell tal-Juventus, veru għandu dik il-header li hija tajba, imma anke l-forma fiżika tiegħu turi li naħseb il-karattru tiegħu jew il-ħajja tiegħu privata barra l-ground ma tantx hija kompatibbli mal-istil tal-Juventus. Allura jien naf x'inhu fis-sens jien naf x'inhu qatt ma ħdimt hemm, imma inni 30 sena nsegwi l-Juve u meta jkun hemm plejers bħalma kienu eżempju Vidal qed iġini ġurasi Caceres li jew jiskru li ieħor kisser xi tliet karozzi ġo xi ġiex bus-stops ġo Turin. Daw it-tip ta' plejers u naħseb li anke l-Ken fil-verità kienu dabru rasu fuq hekk. Jiena nemmen il-Ken ġabuh għaspiċċaw darhom mal-ħajt il-Juventus is-sena l-oħra wara telaq Ronaldo u rridu jimlu il-kaxxi bil-plejers Taljani għalfini ta' Champions League għax jien nemmen laqqas hemm ma kienu jmorru lura għalih, ġifieri. Kien l-istess aġent, kien nafu li kellhom relazzjoni tajba mal-eħfel u ma' minnu Rajola, ġifieri, u rridu speċi u anke is-supporters u għax ġew darhom mal-ħajt. Imma
dak Brendan qed jgħid u li nsellimlu għax ħafna ma naraħ Anki jien ukoll. li qed jgħid għax ħabat midu l-lemenija li kienet stramba li idu kienet qed iżomm mielu skrinja ma setax ineħħiha. Dik innotajta wkoll jiena. Issa għaw Naħseb Robbie kienet dik li tmuħbila li mbagħad ġab at a second stage. Xorta ħafna kienet. ma nafx, ma kienx deċiżjoni. Kumment ħol xtaqt iwieġeb jien din darba huwa minn Franco Aloisio li nixtieq insellem ukoll, kumment simpatiku li minn huwa għada faġoli alla rabjo. Jekk forsi Franco jista' jgħaddilna riċetta ta' tlaħjar ħalli ukoll induqu għaw naraw naqra xħobs. Kumment interessanti ta' Peter Bartolo, ma nafx minnu Antonello, kontra qalbi li senejt il-Juve kif jitlu l-players li għemmen weġġen emmen li ċelenġaw jalla li użbaljat ma supporter interess għalek għednej l-kek. Fimni, jena. Peter Bartolo nsellimlu ila ħafna ma naraħ, nispera li mandu mux ma niltaqaw forsi fl-stadium. Huwa minnu li jista' jkun li meta jitlu l-players lura nkunu niċċelenġjaw, imma tittara l-ammont ta' punti, tgħid li għadek tgħid 65 punt, mhix faċli. Id-darba mhux bħal meta kien dak il-kampjonat tal-2015-2016, meta sal-aħħar ta' Ottubru konna 12 punt taħt kulħadd u sal-aħħar ta' Mejju ġejna minn fuq. Illum għandek timijiet, jiena nemmen li l-lig ħajkun kontestat finalment bejn il-Milan u Napoli, il-famuża sfida li jiena niftakar. Jekk ma jiġri xaġa. Għaxxifimni. Imma kif qed wara li ġara l-bieraħ. Isma' u l-bieraħ jien ma rajtix il-logħba tal-Milan, imma apparentament jidher li batew. Le, fimni, l-Milan wara rebħa tal-bieraħ tan-Napli f'Bergamo. Pjuttost ngħid li hemm 600 bħalissa qed jiġġieldu wara żewġ postijiet l-oħra taċ-Champions League. Dejjem jekk nassumu li Napoli u Milan ġejjin mal-ewwel. Jiena naqbel miegħek, il-ġlied iżjed qiegħda mit-tielet post l-isfel. Jien nemmen issa dan kollox jista' jiġri u jiena nerġa' ntenni min Jannar ħajibda kampjonat ieħor. Ġifieri it-tara mhix ġejjin inġejs mill-World Cup, jien naf għal xi flisin nittama li mhux għax fix wara ġej feċ xi tip ta' COVID fis-sens. Il-moral tal-players kif se jiġu mill-Qatar ukoll? Jekk kunx hemm players, għax issa ħanġgħu nibdew b'ħafna lobġu xulxin, jiġifieri hemm ħafna affarijiet u li jiddeterminaw. Issa tgħid hawn supporters tan-Napli għax diġà ġbajt nismagħha li jgħidulek imma aħna nibdew tajjeb u mbagħad nikrollaw. Però kont qed nara statistika ta' punti ikkomparat bejn Spalletti u Sarri l-iktar coach li tinżalu kappell wara kollox li wasal viċin li jirbaħ kampjonat għax il-bwetu 90 punt ma tirbaħx kampjonat kienet ċivvoli. L-ewwel 13 logħba tal-kampjonat għandhom l-istess ammont ta' punti, hemm 30 punti, ġifieri il-medja punti hija medja punti ta' champions, ta' tim riexi biex nkunu champion futur, ġifieri. Sadika nistennew naraw ma jfissirx għax il-forma dak illum ħateqba hekk, għax waqfa ta' 7 ġimgħat fija, di niftakru fil-Lazio fil-waqfa tal-Covid. Kienu ma nafx kien jiġri f'dak il-kampjonat li kieku baqa' jintlab b'mod regolari. U laqqas dan huwa kampjonat regolari, meta ngħid mhux regolari fis-sens il-mod kif inhu qassam it-tornew. Meta jiġu fuq ġiex partijiet, qed ifakkarni f'dawk il-kampjonati fl-Arġentina li kun hemm l-apertura u l-klawżura. Ma tgħidx kif matematikament qed jgħidilna li l-tazza tad-dinja se tħarbat ħafna timijiet u rridu naraw il-forma tat-timijiet wara il-waqfa. Kien hemm kumment, skużani qed dana, ta' Robby Juventin, u kumment interessanti għax qal kont nippreferi nżomm il-Zakkarija milli McKennie, naqbel miegħek 100%. Imma fl-aħħar jum ta' trasferimenti fil-ħodu il-Zakkarija rridu il-Liverpool u għal xi raġuni għona maqdu bispiċċa Bartu, tgħidix kif kome mhux fatt ħaġa għaddik, imma nirringrazzja l-Madonna tal-Grazza fuq dik. U telaq Zakkarija, jiena bħalek naħsibha, biz Zakkarija ma tantx impressjonani laqqas mal-Juventus, veru kellu ammont ta' lob li kien barra x'kien imweġġa ma nistax nifhem. Ma rajtux is-setja, issa forsi rrid iż-żmien, għax dan niftakar
ġo players bħal Nedved u damu ma għadu, ġifiri, u anka għal-bidu jgħid Platini u Zidane damu ma setjaw, ġifiri, kulħadd irid il-ħin tiegħu, ħalli ma naqbadx nipponta subajja fuq ħadd. Xi ħaġa interessanti llum, mhux biex iweġġa l-interessi, Bremer kellu jkun mal-Inter f'dan l-istaġun ma kienx u naqra ma minx gowa la ġeru, għax hekk sħajiltu dak il-ħin. L-uniku opzjoni djenja li kellna fl-ewwel taqsima kien ħajamilha u mhux kien ħajamilha, għamilha kien ħajskurjaw insomma. Jiġifieri jiena minna ħatijaj dawk huma l-kummenti. Lejna minna ħatijaj issa biex nagħlqu ħarsitna sew bħala supporters tal-Inter kif ukoll bħala supporters tal-Juventus se tmur għal-għada fejn ser ikollna l-polots tat-tazzi rispettivi tagħna. Jiena kull ma se ngħid minna ħatijaj illi knowing our bad luck se niġu mal-Manchester City. Vollieri. Dik hija destin fil-sens polza li bas naraw. Intom għandkom ċans tibilgħu il-United? Mhux għalhekk qiegħed fuq misiket, jew xi PSV, mhux tinfaċli laqqas. Jiġifieri imma dik issa narawha għada. Dik nikkummentaw għada. Mill-bqija, l-ewwel qed infakkarkom biex jekk ilħaqtu l-programm minn issa dana daqs nofsi oħra jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, l-iktar għada fil-għaxija. Ikun qiegħed hemmhekk, l-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal għada fit-8 fejn hemmhekk ser ikollna lil 3 YouTubers l-oħra tagħna, Clayton Zamit iċ-ċomba, il-Kopajt Chris u Jude li ħajkunu qed ikellmuna fuq il-lobby tat-timijiet rispettivi tagħhom. Qabel ma nagħlaq però nhar il-ħamis Nistiden, intom li qegħdin taraw il-programm illum, sewek iżommu mal-Juventus u sewek iżommu mal-Inter, nhar il-ħamis fid-9. Wara l-logħba tal-Juventus mal-Verona ġifieri, ġol Bentegoni. Importanti għas-supporters tal-Juventus, tinsewx taraw il-programm Botta u Risposta. Isimgħu minna ma jdispjaċikomx. Eżatt, mhux se jdispjaċikom, qed naħdmu fuq biċċa xogħol jekk tirnexxi se jieħu pjaċir kulħadd biha. Sew aħna li se nkunu qed nippreżentaw il-programm u sew intom illi nisperaw li tkunu qed isseguna. Mela, biex nagħlaq b'kumment finali minn Rigarja biex inwiġbu l-Rigarja, l-aqwa plejer tal-logħba naqbel miegħu li Kostic inti ma. Jien naqbel miegħu wkoll li Kostic ta'. Tajjeb ħafna, mela aħna nifqu hawnhekk għalissa sakemm lejla tajba. Lejla tajjeb u ħudu ħsieb. Saħħiet.